Nilqakom għal programm Mit-Sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. F'dawn l-aħħar żewġ programmi eżistijej dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, nixtieq nagħlaq hekk dis-serje ta' katakezi li kienet sena sieħa li akkumpanjatna f'dan iċ-ċentinarju bl-omilija tal-beatifikazzjoni ta' Franġisku u ċaċinta li seħħet fit-13 ta' Mejju tas-sena 2000 mill-San Ġwan Pawlu Ttini. Renna diġà l-omilija tal-kanonizzazzjoni, nixtieq nagħlaq bl-omilija tal-beatifikazzjoni ta' Ġwanni Pawlu Ttini, ta' meta Ġwanni Pawlu Ttini beatifika lil Franġisku l-ċaċinta, għax ma nistgħux inħallu l-barra l-Ġwanni Pawlu Ttini li għandu rabta kbira mad-deritt ta' Fatima, kif nafu anka l-isparatura meta li Aċka sparalu, kien anka l-anniversarju tal-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Fatima, 13 ta' Mejju, u għalhekk meta naraw il-Papa x'qal fil-beatifikazzjoni Ġwanni Pawlu Ttini naraw ukoll hekk kif hu jinterpreta, kif hu iwassal anka dawn il-ġrajiet. Għalhekk se naqra siltiet minn din l-omelija u nagħmlu ftit riflessjoni fuqhom. Ġwanni Pawlu jiftaħ l-omelija b'dan il-mod: infaħrek missier għaxin dawn il-ħwejjeġ bejthom il min għandu l-erf u d-den u rejthom l-ċkejknin, bi kwotazzjoni minn San Mattew kapitlu 11 vers 25. Imbagħad jgħidlek: b'dawn il-kliem eżis ħuti subinu bniet, Ġesu faħħar il-missier tas-sema l-pjanijiet tiegħu u jaf li ħadd ma jista' jiġi għandu jekk mhux miġbut mill-missier. Għalhekk hu jfaħru minħabba l-pjanijiet tiegħu u jħaddanhom bħala iben. Iva missier għax lilek hekk oġbok. Inti oġbok turi s-saltna li ċkejknin. Skont il-pjan divin, mara li bsa x-xemx niżlet mis-sema fid-dinja biex iżżur l-tfal privileġġjati tal-missier. Hija tkellimhom bil-leħen u l-qalb tagħhom. Hija titlobhom biex joffru lilhom infushom bħala vittmi ta' riparazzjoni u tgħidilhom li se twassalhom qawwien u sħaħan talla. U huma jaraw dawl jiddi ħireġ minn idejn materni tagħha li jippenetrom minn ġewwa tant li ħassew mazzin falla l-istess kif jispjegaw huma bħala bniedem jara lilu nnifsu f'mera. Iktar tard Franġisku wieħed mit-tliet tfal privileġġjati jgħid: aħna konna ninħarqu f'dak id-dawl li hu Alla u ma ntemmejniex. Kif inhu Alla? Huwa impossibbli tgħid. Fil-fatt aħna qatt ma jirnexxielna ngħidu lin-nies. Alla. Dawl li jaqbad mingħajr ma jikkonsma. Mosè kellu l-istess esperjenza meta wara lil Alla fil-għolliq jaqbad. Huwa sema lil Alla jgħid li kien jitħassar lill-poplu tiegħu imjassar u ddeċida li jeħlishom permezz tiegħu. Jien inkun miegħek. Dawk li jilqu din il-preżenza isiru l-amara u konsegwentament u li jaqbad tal-iktar oli. L-iktar li impressjona li mlilu ħajtu għal kollox il-Beatu Franġisku kien Alla f'dak id-dawl immens li penetra l-iktar il-kejjen ġewwenija ta' tliet tfal. Iżda Alla qalbis lil Franġisku kemm kien qalbu sewda kif jgħidu stess. Darba bil-lejl missieru semgħu jolfu u staqsih għaliex kien qiegħed jibki. Ibnu wieġbu: kont qed naħseb fuq Ġesu li huwa daqshekk qalbu sewda minħabba l-ħafna dnubiet li jsiru kontrih. Huwa kien imqanqal minn xewqa waħda li tirrifletti tajjeb kif jaħsbu tfal li jfarraġ il-Ġesu u jagħmlu ferħan. Bidla sieħa seħħet f'ħajtu waħda li nistgħu nsejħula radikali. Trasformazzjoni li ċertament mhix komuni għat-tfal tal-età tiegħu. Huwa jiddedika ruħu għal ħajja spiritwali intensiva li turi ruħha f'talbla waqfien u ferventi u tuħu forma tas-sew ta' għaqda mistika mal-mulejja.
Id-din timbuttaħ għal purifikazzjoni progressiva tal-ispirtu billi jiċċaħħat mill-pjaċiri tiegħu saħansitra mill-lob innoċenti ta' tfal. Franġisku ġarrab mingħajr gergir tbatijiet kbar kaġunati mill-mart li biħmiet. Dan kien jidher ftit wisq biex ifarraġ il-Ġesu u għamid bid-bissima fuq xuftejh. Iċkejken Franġisku kellu xewqa kbira li jpatti għall-offiżi tal-midinbin billi jistinka li jkun tajjeb u billi joffri s-sagrifiċċji u t-talb tiegħu. Hawnhekk eżisti fil-bidu tal-umilija l-Papa jiffoka fuq Franġisku Marto meta iddikjaraħ beatu wieħed mit-tliet viżjonari ġewwa Fatima. Ekku l-Papa propju juri l-ewwel ħaġa kif Alla juri l-erf tiegħu li ċkejknin li dan it-tifel permezz tad-deritt tal-Madonna ġewwa Fatima akkwista biex ngħidu hekk l-erf divin. X'akkwista? Il-Alla nnifsu. Franġisku jiġi impressjonat b'din l-esperjenza qawwija ta' Interessanti li l-Papa Giovanni Paolo II ma jenfasizzax li Franġisku kien impressjonat bid-dera tal-Madonna fiha nfisha, imma kien aktar impressjonat b'Alla. L-esperjenza qawwija ta' Alla li għamel permezz ta' Marija. U dan huwa messaġġ ċentrali ġewwa Fatima. Madonna tiġi tkellimna dwar Alla. Eżisti. Forsi naħduha ovvja, però żminijiet tal-lum ovvja xejn. Diskors dwar Alla fi żminijietna huwa diskors skars, diskors fqir, diskors li qed josfor mill-liġijiet tagħna, diskors li josfor mill-qafas soċjali tagħna, mid-dibattiti tagħna, mill-argumenti tagħna, mid-deċiżjonijiet tagħna, mill-istili ta' ħajja tagħna. L-Madonna tiġi tfakkarna mill-ġdid dwar Alla. U jgħidilna il-Papa Giovanni Paolo II li dan it-tifel Franġisku l-iktar ħaġa li laqtitu dwar Alla huwa li Alla għandu qalbu sewda. Li Alla jinsab imnikket minħabba dnubiet tal-bniedem. Dan wieħed mill-messaġġi l-Madonna ta' Fatima ġiet twassilna. U dina għal Franġisku ma kienitx idea xi ħaġa tal-moħħ, ma kienet xi ħaġa li misset il-profond tal-qalb tiegħu. Tant li darba minnhom Mister Franġisku billej jisimu jibki u jibki jolfoq. U meta jgħidlu għaliex jgħidlu Franġisku li għal x'kienet jaħseb fuq Ġesu kemm għandu qalbu sewda minħabba dnubiet li jsiru kontrih. Eżisti, jekk dan it-tifel għaraf dil-verità. Forsi għalhekk il-Madonna żlet tfal xirridu nsiru ċkejknin biex narfu l-verità dwar Alla. Li nemmnu li Alla huwa mnikket minħabba dnubiet tagħna. U li Franġisku fi klimu stess dak li xtaq jagħmel kien li jfarraġ li Ġesu u jagħmlu ferħana. Forsi jidher klim ta' tfal, klim sentimentali, klim li aħna ma tantx jinżlilna, klim li forsi laqastant nisimgħu piritki dwaru. Li aħna nistgħu nfarraġu Ġesu u nagħmluh ferħana. Ejjew naħsbu ftit fuq eżisti. Jista' jkun li wieħed mill-messaġġi hekk li jrid jasal lilek permezz tal-Madonna ġewwa Fatima kif wasal it-tfal. Li aħna rridu verament nifqu noffendu l-Alla. Imma bil-maqlub irridu nfarġuh u nagħmluh ferħan. U kif inferħu l-mulej? Il-Papa jsemmi tliet affarijiet li Franġisku kien jagħmel. L-ewwel ħaġa billi kien jgħix ħajja tajba hu stess. It-tieni billi kien joffri s-sagrifiċċji, it-tielet billi kien joffri huwa t-talb. Il-ħajja tajba li kienet trasformazzjoni radikali li mhux komuni għat-tfal imma Franġisku seħħet. Hekk tkun ħajjitna eżisti, ħajjitna titbiddel radikalment biex aħna noġbu l-Alla. Sfortunatament eżisti dan il-messaġġ tant qawwi ġewwa Fatima li ħajjitna titbiddel radikalment, tiġi trasformata. Illum aħna eżisti diskors ma jinżlilniex anke fil-Knisja li ngħidu rridu ngħixu radikali, li nistidnu n-nies għal ħajja radikali, xi drabi tant naraw għal bot illum il-ġurnata li donnu
nidulek ta' qalb in-nies jekk toqgħod issemmija din il-ħaġa. Mentri jeżisti l-Madonna ġiet waslet it-tfal għall-bidla radikali, il-Vanġelu jistedinna għall-bidla radikali. Imma ħafna drabi rridu nraqqaw l-affarijiet jeżisti. Meta Alla jrid jibdel, aħna rridu nraqqaw. Allura rridu nitolbu mill-qalb illi naraw li nħallu l-Ispirtu Santu jġib din il-bidla radikali biex aħna nferħu l-Ġesu. Jarana ngħixu skont qalbu. Jarana ngħixu l-Vanġelu. Eżisti. Franċisku din fema. Ma nistawx noġbu l-Alla jekk ma nibdlux ħajjitna. Ħafna drabi aħna llum rridu li Alla joġob lilna billi jitbiddelu u mhux nitbidlu aħna. Imma l-Mulej ma jistax jibdel il-pjan tiegħu. Ma jistax jibdel dak li hu tajjeb u ħażin. Il-ħażin ma jistax isir tajjeb u t-tajjeb ma jsirx ħażin. Eżisti. Huwa aħna li rridu nitbidlu. U din il-bidla l-Papa jgħid titwassalna għal ħajja spiritwali intensa. Mibnija fuq it-talb u fuq is-sagrifiċċju. Jekk tifel ċkejken għex ħajja spiritwali intensa bil-grazzja tal-Alla mhux bil-qawwa tiegħu. Il-kol kemm aħna nistgħu ngħixu dan. U din hija sejħa illi l-Madonna ta' Fatima qed tagħmlilna. Li nagħmlu bidla radikali f'ħajjitna, ngħixu ħajja intensa spiritwali biex inferħu l-qalb ta' Ġesu, inferħu lil Alla li huwa mnikket li għandu qalba sewda minħabba idnu bit-tiegħi, idnu bit-tiegħek, idnu bit-tagħna. Jalla jiena wint inferħu lil-Mulej u nagħmlu dan bħajja qaddisa kif anka Franġisku ta' Fatima għex. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.